Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha, ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, nitolbuk tħenn għalina l-koll għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kieku narfu li l-istorja ta' ħajjitna qiegħda f'idejn Alla li huwa missier li jħobbna u jew nimpenjaw ruħna biex naħdmu għas-saltna ta' Alla. Nitolbu l-missierna flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja, jagħtina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu inti jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla jitneħħi l-nubiet tad-dinja.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. B'hekk naslu fit-tmiem di. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex fajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu irċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbuk li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. B'hekk naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa f'Selmun. Ninformakom li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċeżi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-quddies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċċelebrat fil-knejjes.
L-insara kollha b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-quddies. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u t-talba tar-Rużarju mill-Kurja tal-Arċisqof. Grazzi u nsellmilkom.